Waqt li ninsabu fuq l-adba tal-istaġun tas-sajf huma eluf ta' Maltin u turisti li diġà qed jerħula lejn il-baħar għal ftit ħin tal-mistrieħ, magħhom għal 35,000 opra tal-baħar ta' taħt l-24 metru. U f'dan l-isfond li Transport Malta nediet mill-ġdid il-kampanja Safety at Sea li għandha lan li żżid l-arfin dwar l-attenzjoni u anke l-għaqal fil-baħar li għandu żaqq u radba imma rasu jibsa. Ma' TVM News il-kap eżekuttiv ta' Transport Malta Kurt Farrugia tkellem dwar numru ta' bidliet biex aktar qawwiema jħossuhom komdi u siguri meta jmorru jowmu. Nitkellmu man-nies li jużaw l-opri tal-baħar tagħhom through notice to mariners, ikun hemm regoli ġodda. U regoli fejn pereżempju li swimming zone tkun qed tikber. Dis-sena kien hemm enfasi kbira fil-gvern anke through il-Ministeru biex is-swimming zone fejn jowmu n-nies ikunu iktar siguri u il-post fejn wieħed jista' jgħum ikun usa. Huwa qal li primarjament iż-żoni tal-hawn li se jkunu estiżi u mafkemuna kif ukoll fil-jiem li ġejjin fil-bajja tal-Adira. Waqt konferenza fil-bajja tal-Fajtata f'Witiline, is-Sur Farrugia qal li l-kampanja se tkun mibnija fuq 4 punti. L-ewwel nett sabiex dawk li operaw dajjes isegwu r-regoli. Tieni punt huwa dak li għandu x'jaqsam mal-għawwiema kif kont qed nispjega hemm regoli illi jgħoddu anke minn jum kif wieħed jimxi fit-toroq tara s-sinjali fuq il-bajiet tagħna, ikun hemm is-sinjali wkoll ikun hemm il-bnadar biex juruk anke kif wieħed ikun qiegħed jista' jimxi mar-regoli. It-tielet punt jitratta l-addansa u li dawn ukoll jeżerċitaw dixxiplina waqt l-azz u finalment il-kampanja se twissi wkoll kontra qbiż fil-baħar minn postijiet li jistgħu jkunu perikolużi biex jiġu evitati disgrazzi kif diġà kellna fit-tmiem il-ġimgħa li għadda. Il-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura Chris Bonet qal li l-iskop ta' din il-kampanja huwa li kulħadd igawdi f'rispett reċiproku u b'rispett lejn ir-regoli. Il-Ministru qal li permezz tal-kampanja jkun ċar fejn wieħed jista' jgħum jew anke jitfa' baga, qal ukoll li din il-kampanja se tinferex fuq il-mezzi soċjali kollha. Il-Ministru Bonet innota wkoll ix-xogħol ta' tisbieħ u manutenzjoni li għaddej bħalissa fil-bajja ta' San Tumas li qal li kienet dilapidata u li ma jixrax lill-komunità li tmur tgawdi il-baħar fiż-żona.